Residenti ta' darf għazzabbar jistaw joddu għab wahda għara l li eret eredżawġ vetturi fi' drive-in ta' residenza ta' xom ukoll koll għal-faċċata. Il-kas seħ fi' triq il-pellegrinaċ ta' roti għal-ħabta ta' tlita n ta' tlita fil-ħodu meta beda n nar l karozza karotza li eventualment in-firexu għal-vettura uħra li kienet fuq innaħadġa ġawa ta' drive-in u koll il-faċċata. Fil-post kienem bżoll l-assistenza tal-membri tal-protezzjoni ċivili biex jikontrolla in nar Il-vettur involuti u tattib dajvu matiz u Opel Corsa bil pulizija li għettimxi fuq it teorija li dawn t-abdu apposta ma dan kollu l-investigazzjonijiet għadu maddejjin. U madwar 20 minuta iktar kmini il pulizija kienet imsejħa dwar kas ta' vettura ta' Volkswagen passat illi erdet minnar f'kas li seħħa l-ħabta ta' satajnu nofsta fil-ħodu fit-triq rozat of Bormlam Fil-post seħu membri tal-protezzjoni ċivili, anke għalix il-nar infirexu koll għal-faċċata ta' garaxx li kienet ipparkjata u d-dimu din il-vettura, dan bil-konsegwenza li ħanna ukoll koll il-bib tal-injam tal garax Il-suspett tal-pulizija u li anke f'dan il-kas il-vettura t'abdeta posta. Fortunatament ħatma weġġa fl-ebda minn dawn il-kazi.